Ir-Renju Unit qed jivvota fit-tielet elezzjoni ġenerali f'inqas minn 5 snin, ma' 650 rappreżentant fil-House of Commons iridu jiġu eletti minn kostitwenzi differenti. Il-votazzjoni li fetħet fis-7 ta' filgħodu ħin lokali tagħlaq fl-10 ta' bil-lejl ħin Ingliż. Il-Prim Ministru Ingliż u mexxej tal-Partit Konservattiv Boris Johnson ħalkelb miegħu meta mar jivvota fiċ-ċentru ta' Londra. Il-mexxej tal-Partit Laburista Ingliż Jeremy Corbyn mar jivvota fit-tramuntana ta' Londra. Nicola Sturgeon mill-Partit Skoċċiż ivvotat fi Glasgow, filwaqt li l-mexxej tal-Partit tal-Brexit Nigel Farage bat il-vot tiegħu bil-posta. L-ewwel indikazzjoni dwar ir-riżultati tal-elezzjoni ġenerali mistennija joħorġu wara l-eluq tal-votazzjoni bil-kostitwenza taċ-ċentru ta' Newcastle tista' terġa' tkun l-ewwel waħda li toħroġ riżultat uffiċjali. L-aħħar stħarriġ tal-opinjoni pubblika wera li l-partit ta' Boris Johnson se jirbaħ l-elezzjoni iżda hu mifhum li l-vantaġġ komdu li dan kellu fuq Corbyn naqas. L-aħħar previżjonijiet uraw li l-Partit Konservattiv jista' jikseb maġġoranza ta' 28 siġġu. Dan fil-waqt li l-Partit Laburista jista' jitlef mal-31 siġġu biex minn dawn se jgwadanjaw anke l-Partit Skoċċiż dak Liberali u anke tal-Ħodor. L-elezzjoni ġenerali bikrija ġiet imsejħa minn Boris Johnson wara nuqqas taqbil fil-House of Commons fuq il-ftehim li laħaq il-Gvern Ingliż mal-Kummissjoni Ewropea dwar Brexit. Din il-kwistjoni baqgħet ferm diskussa tul il-kampanja elettorali għall-elezzjoni ġenerali għall-ewwel darba f'100 sena qed issir fix-xahar tal-milied. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.